Hello tfal! Issa ħanitkellmu naqra dwar l-alfabet Malti. Kollha sew, ejja nibdew. Għandna l-A ta' ajruplan. B ta' banana. Nkixfit li ta' taħt. ċ ta' ċoff. D ta' dudu. E ta' euro. F ta' fellus, kemmu gustus. Ġ ta' ejja x'taħsbu? Ġiżirana, jinġelat kont se ngħid, kemm għandi ftit nikol ġelat. G ta' ejja ħsbu. Gomma. Għajn ta' din naqra tqila. Kulħadd għandu omma, tnejn minnhom daw. Għajn. Akka ta' din ukoll naqra tqila, x'm'għandix ħoss. Avolja din sema qisha tibda bil-E, però tibda bl-akka tfal ta' titħaq bina. Ħ ta' ħuta. I ta' jisa dan importanti ħafna biex nixorbuh. Ilma. I ta' iqaf. J ta' jott. K ta' skużawni. Kitarra, kemm jitqu tfal fil-klassi meta nagħmluha din. L ta' lapis. M ta' mara. N ta' x'taħsbu? Nemla, nanna kola. Nar. Aħraq subajja. Mhux vera ta' tfal biex niċċajta. O ta' ors, oħxon. X'taħsbu? Oranġjo. Organi. P ta' papra, papru, papa, parrokka. Pagun. Kontu tafu li dan huwa pagun raġel li jkollu ħafna kuluri? Mela. Tasbu l-mara hux. I ta' awsalla kemm sabiħa. R ta' re. S ta' stilla. T ta' tambur. U ta' uniformi. V ta' vulkan. W ta' x'taħsbu? Werqa. Widna, u tunejx ngħidulhom.
widnejn, bravi, qegħdin attenti. X ta' xalla, Z ta' Ops, Daisy, fejn marrit li l-istampa. Ħarbit li żarbuna pastaza. U l-aħħar ittra, it-t ta' tal-zet. U dawk rajna l-ittri kollha. Issa ma naħsibx li għoddejtuhom jiena. Ux, ħanidilkom jien kemm hemm ittri fl-alfabet Malti. 30, 30, 30 kemm hemm hux. Mela tfal ara issa frixt l-ittri tal-alfabet kollha fuq l-iskrivanija tiegħi. Però jiena naħseb li intom ma tafuwix l-istorja tal-ittri tal-alfabet hux. Tiġ ngħidilkom mela. All right. Kollu sew, isimgħuha mela. Mela, l-ittri tal-alfabet kif qegħdin tarawhom issa, dawk ma kinux kollha fl-istess klassi ta'? Le. Xi wħud minnhom kienu ġejjin minn skola. U wħud kienu ġejjin minn skola oħra. Imbagħad meta daw iż-żewġ skejjel ingħalqu, kellhom immorru ġo skola waħda flimkien u saru ħafna ħbieb ta'. Mela ngħidilkom min kienu. Mela kien hemm il-qa. Sewwa. Ħanagħmilha hawnhekk. Il-qa. Il-e. Il-i. Il-i-e. Il-o. U l-o kienu ġejjin minn skola li ngħidula l-iskola tal-vokali. Mela li ma huma? A, E, I, E, O, U. Tinsewx li għandha ħossim karkar, okej? I. U l-oħrajn kollha ara kemm għandna. Ara kemm għandna. Daw kollha nsejħulhom li kienu ġejjin mill-iskola tal-konsonanti. U meta ltaqgħu, daw bdew jitkellmu ma' xulxin u bdew jgħidu intom li ma' skola ġejjin, aħna mill-iskola tal-vokali. Kollu sew, mela issa nibdew nsejħulkom il-vokali. Mela li ma kienu l-iskola tal-vokali? A, nerġgħu ngħiduhom. A, E, I, E, I, O, u l-U. U l-oħrajn kienu ġejjin mill-iskola tal-konsonanti. Allura l-vokali bdew jisejħulhom konsonanti lil dawn li huma B, C, D, F, G, G, Ein, H, H, J, K, L, M, N, P, E, R, S, T, V, W, X, Z u T. Mela issa ħanamilhom naqra ħdej xulxin tax daw kienu kollha ħbieb. Nsaqsikom mistoqsija tfal. Allura kull kelli nsaqsikom. Mill-liema skola ġew l-iktar? Mill-iskola tal-vokali li huma dawn? Jew mill-iskola tal-konsonanti li huma daw kollha? X'taħsbu wejt? Jien naħseb tal-konsonanti u x'hekk. Imma mbagħad saru ħbieb ta'. Però daw xorta baqgħu jgħidulhom il-vokali u daw kollha il-konsonanti. Sewwa? Tajjeb, mela issa ħanilagħbu logħba. Il-logħba hija għejdli mill-liema skola ġejja. Mela, jiena ħanejdilkom, ħansemmilkom ittra, pereżempju D. U intom tidu tgħiduli mill-liema skola ġejja, jekk hux mill-iskola tal-konsonanti
jew mill-iskola tal-vokali. Tajjeb hekk, ħanirranġa naqra daw ta'. Hekk, xina ma rridhomx il-bot minn xulxin għax dawk huma kollha ħbieb. Tajjeb, mela ejja ħanibdew. Numru 1. L. Vokali jew konsonanti? Konsonanti. Numru 2. E. Vokali jew konsonanti? Vokali. 3. G. Konsonanti jew vokali? Konsonanti, bravi. Numru 4. O. Konsonanti jew vokali? Vokali, bravi. Numru 5. I. Konsonanti jew vokali? Konsonanti, bravi. Qegħdin attenti, bravi. Numru 6. A. Vokali, proset. Numru 7. X. Konsonanti, proset. Numru 8. E. Vokali, tajjeb ħafna. Numru 9. F. Konsonanti, proset. U l-aħħar waħda ħantilkom naqra trikidin. Għajn. Xiex? Xiex smajt jena? Vokali. Mela ma qattux attenti. Konsonanti, bravi. Issa tfal jina ħanilab logħba minn nifsi sfida. Ħanati minuta lejn innifsi biex nerġa' ngħaddi l-ittri kollha u ngħid jekk humiex ġejjin mill-iskola tal-vokali jew l-iskola tal-konsonanti. Tajjeb, però għandi minuta ċans biss. Arawni tfal. Mela, ħanibda tfal, alright? Sen. Start. Vokali, konsonanti, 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 vokali, konsonanti, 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 ma waħletlix. Vokali, vokali, konsonanti, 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 vokali, konsonanti, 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 vokali, konsonanti, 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 konsonanti. Nexxili! U wara kemm fadal ħin. Yes! Issa tfal, wasal il-ħin biex nilabu logħba. U l-logħba tfal jisimha sib l-istampa li ma taqbilx. Mela issa ixelu widnejkom sew, ħanibdew. Mela għandna ġobon, isimgħuha bli ma tra tibda. Fjura, ġurdin. Ġobon, fjura, ġurdin. Liema waħda ma taqbilx? X'taħsbu? Fjura, bravi. Ħanaddu għat-tieni waħda. Għandna gaġġa, ġemel, ġelat. Gaġġa, ġemel, ġelat. Liema waħda ma taqbilx? Gaġġa, ġemel, ġelat. Jien naħseb gaġġa, għax l-oħrajn it-tnejn jibdew bil-ġ, għax vera. Ejn naraw 3 stampi oħra. Għandna ġewża, ġlek u nemla. Liema taħsbu li ma taqbilx? Ġewża, ġlek, nemla. Jiena naħseb nemla ma taqbilx hemmhekk.
għax nemla tibda bil-n, iżda l-oħrajn it-tnejn jibdew bil-ġ. Issa tfal ħanispiċċaw il-lezzjoni billi nisimgħu kanzunetta jisimha il-qawsalla. Tlaqna. Tfal, ġitni idea oħra, ħanerġgħu nirrevedu li ma jittriġew mill-liema skola jekk hux l-iskola tal-konsonanti u l-iskola tal-vokali. Tajjeb, tlaqna. Vokali. Konsonanti. Konsonanti. Jien niftakarhom. Konsonanti. Vokali. Konsonanti. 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 Vokali. Vokali. Konsonanti. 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 Konsonanti ukoll. Vokali. Konsonanti. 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 Vokali. Konsonanti. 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 Saħħa tfal.